Għadek ma minċ l-eżamijiet tal-ICDL, għandek bżonnhom malajr biex tapplika l-xi ġob jew biex tidħol l-università, titlifx l-opportunità li tagħmel testijiet awtomatiċi, riżultati immedjati. Kull test isir fuq il-computer stess, u r-riżultat joħroġ fi ftit sekondi biss wara li tkun l-estejt l-eżami. Minn barra t-testijiet, kull parteċipant jista' jagħmel ukoll il-mock test. Jekk wieħed jgħaddi mill-mock test, il-possibilità hi li jgħaddi mill-eżami. Dan għaliex il-mock test huwa dak li aħna nsejħulu sample test. Waqt il-mock test, kull parteċipant għandu l-possibilità li jindirizza l-problemi li jintaqa' magħhom lill-infiġilator preżenti. Testijiet isiru ġewwa ċ-ċentri tagħna fin-naxxar u raħal ġdid, f'ambjent silenzjuż immexxi minn infiġilators professjonali. Ibbukkja issa ġurnata u ħin preferut għall-eżami. Naċċettaw ukoll parteċipanti li diġà għandhom l-skills card u li diġà għamlu xi eżamijiet ma' ċentri oħra. Għal aktar informazzjoni jew biex tibbukkja ċemplu issa fuq 2 1 4 3 6 7 7 9.